L-espressjoni tinteress li ħareġ il-Gvern biex ikunu kummerċjalizzati diversi partijiet tal-park tal-Familja f'Wied il-Għajn ġibdet l-interess ta' 15 kumpanija u individwi. Skont rapport fil-ġurnal l-Orizzont, fost dawn l-entitajiet hemm Inspire, il-klabb tal-futbol ta' Marsa Scala, il-klabb tal-hockey ġewwa ta' Sliema u anka MC Adventure. B'dawn tal-aħħar jispeċjalizzaw fuq tiġbit mal-blat u avventuri sportivi estremi. F'Marzu ta' din is-sena il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat qal li l-proġett se jħeġġeġ nies fin-negozju b'idejat friski, ġodda u innovattivi biex jersqu l-qudiem. Permezz ta' proċess trasparenti huma jkunu jistgħu jipproponu żieda ta' attivitajiet fil-park. Lan wara din l-espressjoni huwa biex titjib l-esperjenza taċ-ċittadini li jżuru l-park. Brincat kien żied jgħid li r-responsabilità tal-Park tal-Familja se jibqa' f'idejn il-Gvern Malti. Barra minn hekk il-flus li se jkunu ġenerati permezz ta' dan il-proċess se jintużaw għaż-żamma tal-park. Il-ħsieb huwa li l-aċċess għall-park jibqa' b'xejn, inkluż f'dawk iż-żoni li se jkunu kummerċjalizzati. Fost dawn iż-żoni hemm l-istalel, ir-rock climbing area, iż-żona tar-ristoranti, il-parti magħrufa bħala tal-annimali, iż-żona miftuħa l-attivitajiet fil-beraħ u ċ-ċentru agrikolu. Dan il-park kien ingħalaq għal perjodu ta' żmien u kien biss fil-bidu ta' din is-sena li jingħata ċ-ċertifikat tas-saħħa u s-sigurtà, dan wara ħidma tal-amministrazzjoni l-ġdida.